Il-Partit Nazzjonalista li qal li hu mħejja l-elezzjoni ġenerali u biex imexxi l-pajjiż f'temp ta' ftit jiem fil-kampanja elettorali biddel il-verżjoni tal-programm elettorali għal 4 darbiet. Dan ġie nnutat mis-sit The Journal li rrimarka li minkejja l-fatt li Bernard Grech wiċċu l-qudiem ftaħal li ppubblika l-manifest elettorali wara mitzija huwa ċar li dan il-manifest sar ta' malajr. The Journal innota wkoll li numru ta' proposti nkitbu aktar minn darba filwaqt li diversi wedit mill-Partit Nazzjonalista diġà saru. Fosthom uffiċċju Fawdex għal Malta Enterprise meta dan ilu stabilit f'din il-gżira mill-1996. The Journal irrapporta li l-Manifest Elettorali Nazzjonalista għadu work in progress u dan għaliex kull ma jmur il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech qed ikompli jikkorreġi żbalji li hu mifni bih dan il-manifest li suppost ġie approvat fil-Kunsill Ġenerali tal-ħamis li għadda. Intant waqt il-programm ekstra fuq ix-xandir nazzjonali, id-Deputat Prim Ministru Chris Fern innota l-inkonsistenzi fil-programm elettorali ta' Bernard Grech. Dal-manifest tagħhom stess ġifieri qalu 700. U mbagħad ħarġuh b'549. Imma kien fih 542. U mbagħad l-għada ħarġuh b'544. Issa llum ħarġuh b'559. Imma mbagħad to play it safe fl-istess programm qalu għastaw il-figura, għalu ftit aktar minn 550 proposta. ċfir daw, laqqas bis jafu, kemm għandhom proposti laqqas di ma kapaxi jġibu tajba, kemm għandhom proposti fil-manifest elettorali tagħhom. Immaġinhom daw iridu jagħmlu budget b'dawk il-figuri kollha. Fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ammetta li ma jafx il-programm elettorali tiegħu stess. Immur fejn immur. Dan ma nġorrux miegħi. Għaw dan ġorru nġibu għaw biss u l-uffiċċju biex naqra. Ma mmur fejn immur naqbad il-mobile. Iwaqqafni anzjan jgħid li l-inna se tagħmlunna l-pensjoni tas servizz. Stenna. Search, għax il-programm elettorali tagħna qiegħed ukoll diġitali.